Minkejja li l-Ministru Ġustin Caruana qed tgħid li għandha pjan lest għal ftuħ tal-iskejjel, NetNews jista' jikkonferma li dan il-pjan ħadd ma jaf bih. Mhux hekk biss tal lanqas biss tpoġġa għal konsultazzjoni mal-edukaturi, il-unions u l-professjonisti fis-settur. Il-President tal-MUT Marco Bonnici konferma ma' NetNews li l-union ma kienet involuta f'ebda konsultazzjoni u għalhekk ma taf xejn dwar il-pjan li suppost qed iħejji l-Gvern. Aħna l-aħħar diskussjonijiet li kien hemm kienu f'Ġunju li għadda, kienu magħna ma' iskejjel tal-Istat, iskejjel indipendenti u iskejjel tal-Knisja. Bħalma kienet isir matul is-sena skolastika kollha. Il-mistoqsijiet li konna minna at the time kienu għajdunna xejġi s-sena skolastika li jmiss għax kulħadd irid jipprepara. Però kienu qalulna li kien kmini wis biex f'dak iż-żmien Ġunju ituna informazzjoni. Wasalna aħħar ta' wissu u kif qed tajjeb qatt m'għandniex informazzjoni. Marco Bonnici qal li huwa importanti ferm li jkunu jafu se jkun fih dan il-pjan sabiex ikunu jistgħu jagħtu suġġerimenti tagħhom fl-aħjar interess tal-edukaturi u l-istudenti. Hekk kif xahar ieħor suppost se jiftħu l-bibien tagħhom niskejjel madwar Malta u Għawdex huma ħafna l-istudenti, l-ġenituri u l-edukaturi li qatt m'għandhomx idea se jkun qed jiġri. Fost oħrajn jekk il-protokolli tal-COVID-19 hux se jibqgħu l-istess bħas-sena li għaddiet jew hux se jinbidlu. Jekk ħajkun hemm tibdil irid ikun diskuss irridu naraw x'impatt ħajkollu fuq is-sistema edukattiva, fuq il-membri tagħna, fuq it-tfal, fuq iż-żgħażagħ, ġifieri dak huwa l-affarijiet li rridu naraw issa. Madankollu il-Ministru tal-Edukazzjoni Ġustin Caruana qed tipprova tindika li l-pjan huwa lest. Il-pjan huwa lest, però ovvjament ħajjiġi imħabbar waqt attività organizzata apposta. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti fuq il-bżonn ta' pjan ċar u konsultazzjoni llum qabel għada. Dan fl-isfond tan-nuqqas assolut ta' linji gwidi ċari għal dan il-qasam min-naħa tal-Gvern meta ninsabu biss 4 ġimgħat il-bogħod mill-ftuħ tal-iskejjel f'pajjiżna u dan sabiex ma jkunux ripetuti l-istess balji illi saru s-sena li għaddiet fejn konsegwenza ta' nuqqas ta' pjanar mill-Gvern is-sena skolastika kellha tibda aktar tard mis-soltu.